Ronald Mallia ta' 30 sena mill-Mosta ingħata l-ħelsien mill-arrest wara li tressaq il-qorti mixli li tlieta tal-ġimgħa l-oħra għamel telefonata ta' teddida bomba falsa lil ħaddiema tal-Gozo Channel bil-konsegwenza li waqqaf is-servizz ta' trasport bil-baħar bejn Malta u Għawdex. Sorsi qrib il-korp tal-Pulizija qalu ma' One News li Mallia ċempel minn telephone box li tinsab qrib il-Katedral ta' San Ġwan fil-Belt. Il-Pulizija rnexxilha tasal għal Mallia wara ħidma bla qiegħda li saret tul dawn l-aħħar 5 ijiem li ma' ħidma saret mill-Ispettur George Cremona u Omar Zamit mill-Iskwadra ta' kontra t-terrorizmu. Ir-raġel inqabad jagħmel it-telefonata minn kameras tas-sigurtà li hemm fl-inħawi tal-Katedral. Ronald Mallia ġie arrestat ftit tal-ħin wara li seħħ il-każ b'Ġibba. L-imputat li m'għandux indirizz fiss wieġeb ħati tal-akkużi miġjuba kontrih u ingħata l-ħelsien mill-arrest fuq garanzija personali ta' 20,000 euro. Fil-qorti l-prosekuzzjoni mmexxija mis-Supretendent Antonello Grek kif ukoll mill-Ispettur Zamit qalu li t-telefonata ta' Mallia qajmet kjas sħiħ fil-pajjiż. Dan hekk kif is-servizz tal-Gozo Channel waqaf ħestrem u l-vjaġġi ġew sospiżi għal aktar minn 3 sigħat sakemm saru l-investigazzjonijiet kollha meħtieġa mill-uffiċjali tat-taqsima ta' kontra l-esplusivi. Xogħolhom involva numru ta' tfittxijiet li saru kemm fuq il-vapur kif ukoll fuq il-karozzi li kienu abbord il-bastiment sabiex assiguraw li ma kien hemm ebda forma ta' periklu kemm għal ħaddiema tal-Gozo Channel kif ukoll għall passiġġieri li rridu jaqsmu l-fliegu. Apparti minn hekk fil-qorti semma kif dan ir-reat affettwa ħażin ħafna lill-ekonomija Għawdxija kif ukoll wassal sabiex numru ta' turisti li rridu jaqsmu lura lejn Malta tilfu t-titjiriet skedati. Apparti dan ħoloq tbatija żejda għal pazjenti Għawdxin li niżlu Malta għal kura. Il-Maġistrat Aron Buġejja ordna li jsir rapport qabel ma tingħata s-sentenza u widdeb lill-akkużat sabiex b'rispett lejn il-ġenituri tiegħu illi ser jagħmlu tajjeb għal garanzija personali. Isegwi l-ordnijiet kollha tal-qorti fosthom milli jkun id-dar sad-9 ta' filgħaxija kif ukoll li jmur jiffirma fl-Asta tal-Mosta nhar ta' Tlieta u nhar ta' Sibt.